Jekk għandek paga ta' 1400 se jkollok tiffaċċja martirju biex ituk lown għal post u jekk int qbist il-35 sena u taqla anqas minn 2500 fix-xahar insija li se tixtri post. Mhux ta' bxejn il-ħafna qed jgħixu fil-karozzi u fil-garaxxijiet. Din hija silta minn post fuq Facebook li tefa' ċertu Damjan Attart illi spiċċat viral wara li ġiet ippubblikata mis-sit Love in Malta. Attart jitfa' dawl fuq ir-realtajiet xokkanti ta' pajjiżna llum. Huwa jgħid illi żgħażagħ ta' bejn il-25 u 30 sena b'impjeg full-time u li għandhom dħul ta' bejn l-1000 u l-1400 euro fix-xahar kif ukoll part-time job qegħdin imorru l-bank għall-lown u l-bank jagħtihom mal-85,000 euro jekk dejjem ikunu fortunati biżżejjed kważi biex tixtri garaxx. Kienu bosta dawk illi kkummentaw illi jaqblu perfettament ma' dak illi kien qiegħed jikteb, ħafna qalu li dik ta' Damjan kienet post illi tiddeskrivi eżatt dak li għaddu minnu ħafna żgħażagħ meta jkunu jridu jixtru l-ewwel dar tagħhom. Damjan Attart kompla jgħid illi din hija realtà illi qegħdin jaffaċċjaw ħafna żgħażagħ illum u li ser issir aktar rar aktar il quddiem mhux ta' bxejn illi żdiedu żgħażagħ li qegħdin jgħixu barra fil-garaxxi u fil-karozzi. Is-sigurtà ta' saqaf fuq rasna hija essenzjali fi kwalunkwe soċjetà li timmira li tkun l-aqwa. Sigurtà f'ħajjitna tfisser relazzjonijiet aktar b'saħħithom, anqas mart mentali, anqas kriminalità u dritt ta' kull min jeżisti fuq din id-dinja aħseb wara għal min jaħdem u jistinka. Din hija inġustizzja kontra il-ġenerazzjonijiet ta' għada. Damjan itemm il-post jew b'dan il-kliem le li żgħażagħ nibatuhom jitkarbu għal servizzi soċjali biex jixtru dar meta din il-persuna taħdem full-time mhijiex soluzzjoni.